Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Illum sa nitkellmu fuq xi ħaġa eċitanti ħafna. Il-parata ta' San Martin. Parata! Kemm ħelwa il-kelma ħanerġa' ngħidha. Parata! Parata hija meta grupp ta' nies jimxu flimkien fit-triq biex jiċċelebraw xi ħaġa speċjali. Ikun hemm mużika, bnadar, kostumi u ħafna ferħ. Hija bħal festa mixja. F'Malta hemm raħal żgħir u sabiħ li jismu l-Baħrija. Qiegħed hawn nara fuq il-mappa ta' Malta. Il-Baħrija. Il-Baħrija tiġi organizzata festa u parata speċjali għal San Martin. F'din il-festa li tiġi ċelebrata fil-11 ta' Novembru, it-tfal jirċievu basktijiet bil-frott u l-ħelu. Illum il-ħbib tagħna fir-razzett iddeċidew li jagħmlu il-parata tagħhom. Ejja narawhom kif qed iħejju ruhom. Wara kemm hawn pjaċir illum, il-ħbib tagħna qed iħejju għall-parata speċjali tagħhom. Baba u Meme qed iżejnu l-bibien tar-razzett b'girlandi magħmulin minn weraq tal-ħarifa. Tetu qed iġorr basket kbir mimli ġews, lows u qastan, lest biex jitqassam. U wara Kika u Ġiġi qed iwaħħlu kartellun kbir li penġew huma. X'hemm miktub fuqu? Il-festa ta' San Martin. Nunu għandu l-kitarra f'idu u qed idoq melodiji ferrieħa. Il-preparamenti lesti. Il-parata se tibda. Zizi sejra fuq quddiem u qed tmexxi l-grupp. Ara ġejjin il-ħbib tagħna kollha bit-tbissima fuq wiċċhom. Tetu qed jimxi passi kbar. Baba qed tisfen u Ġiġi qed jimmarċa blura biex iġiegħel lil kulħadd jitħaq. Qed iduru madwar ir-razzett imżejjen, ixerdu l-ferħ u l-mużika. Aw tfal, għandi idea tajba biex nilagħbu logħba flimkien. Din l-logħba jisimha veru jew fals. U din nilagħbuha hekk kara. Sa ngħidilkom sentenza u tridu tgħiduli hux vera jew le. Eżempju wara, jekk ngħidilkom veru li x-xemx safra, veru jew fals. Intom tgħiduli veru. Għax veru li x-xemx safra, imma jekk ngħidilkom veru li l-baħar roża, intom se tgħiduli fals. Għax mhux vera li l-baħar roża x'kull waħda. Mela ara ġejja l-ewwel waħda. Veru li San Martin kien qalbu tajba u qasam il-mantel tiegħu ma' raġel fqir, veru jew fals? Proset, veru, San Martin kellu qalbu tajba ħafna ħafna. Is-soħra jmiss sara di. Il-festa ta' San Martin niċċelebrawha fix-xitwa, veru jew fals? Fals! Il-festa ta' San Martin issir f'Novembru u f'Novembru nkunu għadna fl-istaġun tal-ħarifa. Ara ġej oħra. Fir-raħal tal-Baħrija issir festa tradizzjonali ta' San Martin. Isa ħanara, veru jew fals? Għandek raġun, hija veru. Fil-Baħrija issir festa tradizzjonali ta' San Martin. U l-aħħar waħda Isa. San Martin ma kienx ġenerus, veru jew fals? Żgolli fals. San Martin kien ġenerus ħafna ħafna ħafna. Ngħinu lil xulxin kif għamel San Martin. Naqsmu l-ġugarelli ma' xulxin. Noffru milli jkollna lil min m'għandux.
nejnu lil xi ħadd iġor xi ħaġa. Nagħtu ċans lil ħadd ieħor. San Martin. Xem fil-borza ta' San Martin, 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 xem fil-borza ta' San Martin. Ux ġab iżjed dan San Martin, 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 ux ġab iżjed dan San Martin. Għajdli ftit, għajdli xem ġdid, għajdli ftit, għajdli xem ġdid. Astan, astan, tajt ġab frott dan San Martin, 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 tajt ġab frott dan San Martin. Ġews, lews, astan u ti, kemm inħobb lil San Martin. Ġews, lews, astan u ti, kemm inħobb lil San Martin. Ġews, lews, astan u ti, kemm inħobb lil San Martin. Ġews, lews, astan, tin, kemm inħobb lil San Martin. Proset ħbib, kien ġurnata mimlija tradizzjonijiet sbieħ. Illum komplejna skoprejna il-ferħ li nħossu meta naqsmu dak li konna ma' xulxin. Kemm ċelebrazzjonijiet sbieħ, żommu l-ispiritu ta' San Martin f'qalbkom u kunu ġenerużi ma' xulxin. Mhux biss illum, imma dejjem narakom għall-avventura li jmiss. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna, imma llum ser ngħidu ċaw.